imma rajta daqshekk fuq tagħha il-belt xkejkna tagħna. Veru niftaħru li hawn twieled David, l-ikbar sultan fl-istorja tal-poplu Ludi. Xi żewġ attrazzjonijiet għandna wkoll bħal qabar ta' Rakel. Imma turisti ftit li xejn jgħaddu minn hawn u jekk jiġu vjaġġaturi dejjem fit-triqthom lejn il-belt imqazza, Ġerusalemm. Imma din id-darba rajna xekel jew tnejn. Iċ-ċensiment tal-Imperatur Awgustu ta' wara r-rota. F'temp ta' ftit jiem minn meta ħarġet l-ordni, il-lukandi ta' Betlehem imtlew bin-nies li biex jinkitbu kellhom jerġgħu lura lejn il-belt jew raħal tal-familja tagħhom. Xtaqna kieku nilqgħu aktar nies, imma post ma kellniex. Kontra qalbi kelli nirrifjuta ħafna talbiet ta' dawk li ħabtulna fuq il-bieb jitolbu alloġġ għal ftit jiem. Wieħed partikolari għadu mnaqqax f'moħħi. Tgħid kemm insistietli u biex jikkonvinċini iwrini wkoll li l-martu riekba fuq il-ħmar hemm barra. Kienet tidher magħdura. Qalli li kienet tqila b'inhom u waslet biex tixtri. U ma tarax li mhux ħandaħħal mara f'dak fl-istat fil-lukanda tiegħi. Biex neħles minnu, qedlu li forsi jaf isib xi jar sħun ftit il-barra mill-belt. Il-kesħa ta' dik il-lejla kienet waħda x-xoq l-Adam. Murejdli li dik it-twerżieqa ta' tarbija ta' twelid li kisret il-ħemda ta' dik il-lejla kellha tkun tal-Messija li konnilna snin twal nistennew. Il-Barrani li ġie f'daru u niesu ma laqewx.